Mrs. Dominic u Gertrude, gżgur illi dan il-jum li huwa tant speċjali għalikom, tistgħu tqisuh bħala dak li ħajmarka il-ħajja tagħkom min issa l qudiem. Żgur li tgħiduli nimmaġina għax sir llum quddiem il-Knisja ser nagħmlu weda solenni li se nkunu ta' xulxin u għal dejjem. Jena Dominic, niħoli ilek Gertrude, Marti, unwedek l-inżomruħi fidillejk, bir-risq tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u l-inħobbuk un-rispettak tul ħajti kollha. Dominic, u dan iċ-ċirket bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejk. Fis-isem is-Sir, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen.